Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Kardinal Awċi Mario Grech qed jitqies mis-sit Irlandiż The Irish Times bħala papabbli u allura jkun is-suċċessur tal-Papa Franġisku. Dan ifisser li sit internazzjonali Vatikanisti u analisti reliġjużi komplew jitfgħu għajnejhom fuq il-Kardinal Grech li llum jgħod is-66 sena bħala kandidat ideali biex fil-konklavi li jmiss jiġi elett minn fost il-Kardinali u jieħu fidejh it-tmun tal-Knisja Kattolika Rumana. Mario Grech ħal-fama fost l-ogħla membri fil-ġerarkija tal-Knisja minn meta fl-2017 l-istess Papa Franġisku ħatru bħala is-Segretarju Ġenerali tas-Sinodu tal-Isfqijiet, kariga ferm prominenti fil-Vatikan. Fl-istess waqt huwa kien ħabbar li se jkun qed jieqaf Minisqof tad-Djoċesi Awċija. F'Ottubru tas-sena wara mill-Gallerija tal-Palazz Apostoliku fi Pjazza San Pietru fil-Vatikan, il-Papa Franġisku kien semma lil Mario Grech fil-lista ta' saċerdoti li kienu se jiġu ikkrejati kardinali fil-konċistorju li kien imiss. Dal-aħħar xuret huma aktar mis-soltu il-mistoqsija dwar liema mill-kardinali huwa l-aktar papabbli kif kull ma jmur saħħet il-dusija tiegħu dejjem qed tmur lura. Wara ż-żjara apostolika f'Malta, Franġisku beda jidher fil-pubbliku fuq siġġu tar-roti filwaqt li għal aktar minn darba daħal l-isptar għal kura. B'darba minnhom kellu jgħaddi minn operazzjoni tal-ftuq ta' 3 sigħat. Minħabba saħħtu ħassar ukoll iż-żjara li kellu jagħmel f'Dubai fl-okkażjoni tas-summit tal-ġnus Magħquda il-COP28. The Irish Times b'artiklu bit-titlu From Malta to Ghana innota kif Grech għandu l-esperjenza meħtieġa biex ikun is-suċċessur ta' Pietru kif huwa familjari mal-istrutturi tal-Vatikan, serva fl-ogħla Tribunal tal-Knisja Kattolika magħruf bħala ir-Roman Rota u li għal 18-il sena kien isqof ta' djoċesi. Is-sit innota wkoll li l-fatt li ġej minn pajjiż żgħir tajn fl-għażla għall-Papa. Kardinali oħrajn li jsemmew jinkludu It-Taljan Matteo Zuppi, l-Arċisqof ta' Bologna u li sal-2013 serva bħala is-Segretarju tal-Istat tal-Vatikan. Il-Konservattiv Kardinal Ungeriż Petro Erdo ukoll jitqies papabbli, isem li qed jissemma minn ħafna wa dak tal-Kardinal Afrikan li ġej mill-Ghana Peter Turkson li għandu 75 sena. Filwaqt li l-Arċisqof Asjatiku ta' Manila Luis Antonio Talje ta' 66 sena ukoll qiegħed fil-lista tal-favoriti. Biex jiġi elett Papa Kardinali kun irid iġib l-approvazzjoni ta' 2/3 tal-kardinali li għandhom dritt tal-vot fil-konklavi. Bħalissa l-kulleġġ tal-kardinali huwa format minn 240 b'132 minnhom li huma kardinali elettori. Jiġifieri jekk isseħħ konklavi issa ikunu jistgħu jivvotaw u jeleġġu il-Papa li jmiss. Minn dawn 108 għandhom aktar minn 80 sena u għalhekk m'għandhomx id-dritt tal-vot. Minn dawn 52 huma Ewropej, 17 mill-Amerika ta' fuq, 5 mill-Amerika ċentrali, 16 mill-Amerika t'isfel, 17 mill-kontinent Afrikan, 23 minn dak Asjatiku u 3 mill-Oċeana. Kif dejjem kienet in-norma Taljani jiffurmaw l-akbar numru u bħalissa hemm 14 il-Kardinal Taljan.